34 soldati nataw medalja bħala rikonoxximent għas-semu s-servizz li taw tul il-karriera tagħhom. Il-medalja natat lil dawk il-membri tal-Forzi Armati ta' Malta li taw servizz ta' 18, 25 u 30 sena rispettivament. Għalkemm xi ħaġa materjali hija xi ħaġa li tfisser ferm għal dawn is-suldati li taw sema l-snin twal fl-Armata ta' Malta. Ma nixi li nakwesta nġiba ġifieri u hija xi ħaġa proud biha ka issa li spiċċajt mill-armi jiena wkoll hija xi ħaġa ta' valur kbir għalija. Dan għalija jfisser tragward importanti ħafna fil-karriera militari. L-ewwel maħad kienet il-medalja ta' wara 18 sena servizz u llum ġobhom jonorawni bil-klasp, ġifieri li biss il 25 sena servizz fil-Forzi Armati. Fuq kollox il-proċess biex suldat jasal sa dan il-livell mhuwiex faċli. Bil-logu tenent Adrian Cipriot jispjega kemm l-element ta' sagrifiċċju impenn huwa kbir u li jrikjedi wkoll l-approvazzjoni tal-kap kmandant. Minn hemmhekk il-proċess ikompli il-headquarters tal-AFM fejn dawn jerġgħu jiġu skrutinati sewwa. Jekk ikun hemm xi dubji ovvjament jgħaddu quddiem il-kap kmandant fejn l-aħħar deċiżjoni finali tkun tiegħu. Mbagħad minn hemmhekk joħorġu minn hu eligibbli. Il-Ministru Carmelo Abela preżenta dawn il-medalji u qal li dawn is-suldati għandhom iservu bħala mudell għal-suldati ġodda li jażlu din il-karriera.